It-tnejn fetħu n-nomini ta' dawk interessati sabiex jieħdu post Joseph Muscat bħala mexxej tal-Partit Laburista u eventwalment Prim Ministru. 8 ijiem wara li Muscat ħabbar li se jkun qed jirriżenja. U kien ħabbar dan wara l-iżviluppi li poġġew lil pajjiżna fl-ar kriżi politika tal-aħħar snin. Is-sitwazzjoni ma ħallitx għażl oħra wkoll lil Keith Kembri u Konrad Mizzi milli jirreżenjaw mill-karigi ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru u Ministru rispettivament. Sissa kienu biss id-deputat mexxej Chris Fern u d-deputatu konsulent ta' Muscat fil-kabinett Robert Abela li esprimew l-intenzjoni li jikkontestaw. L-intenzjoni oriġinali tal-Partit Laburista kienet li Chris Fern itellaq waħdu, bil-karigi ta' deputati mexxejja jingħataw lill-Ministru Ian Borg u l-istess Robert Abela. Madankollu Abela ma qabilx ma' din l-idea, tant li fuq Facebook sejħilha Patti Mxajtan, qabel ma eventwalment esprima pubblikament l-intenzjoni tiegħu li jikkontesta l-kariga ta' mexxej u jisfida lil Chris Fern. Min-naħa l-oħra Ian Borg u l-MP Laburista Miriam Dalli li kien maħsub li kienu fost dawk li jidħlu fil-ġlieda tmexxija qalu li mhux se jkunu qed jixħtu isimhom. In-nomini jibqgħu miftuħa sal-erba' li ġej u jekk ikun hemm aktar minn nomina kif fil-fatt se jkun il-każ, is-suċċessur ta' Muscat jintgħażel fil-11 ta' Jannar mill-membri tal-partit.